Matthew Muscat ta' 41 sena qiegħed jissofri minn ġrieħi gravi wara li s-sibt filgħaxija waqa' ħajt fuqu f'Ħal Qormi. Kienu għal-ħabta tal-5:30 tas-sibt filgħaxija meta l-Pulizija u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili intalbu għall-assistenza f'proprjetà f'Ħal Qormi. F'dan l-istess aċċident, Missier Matthew, li ġie identifikat bħala Elijah Muscat ta' 76 sena, sfortunatament tilef ħajtu fuq il-post kawża tal-ġebel li waqa' fuqu. Mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li ż-żewġ irġiel kienu qed jagħmlu xogħol fil-proprjetà tagħhom meta sfronda parti minn ħajt li jagħti għall-garaxx u ġie fuqhom. Fuq il-post mar ukoll tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Fi stqarrija, l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, qalet li minn stħarriġ preliminari minnha u mill-OHSA jindika li ma kien hemm ebda xogħol approvat jew li ngħata clearance mill-BCA jew mill-OHSA. Intqal li ż-żewġ awtoritajiet se jkomplu jassistu fl-inkjesta maġisterjali mmexxija minn Dr. Filip Gallia Farrugia.